L-Aġenzija Internazzjonali Moody's iddedikat rapport speċjali dwar is-surplus li pajjiżna kiseb fil-finanzi pubbliċi. L-artiklu miktub minn 3 ekonomisti tal-Moody's jismu Malta Surprise 2016 Surplus is Credit Positive. Fil-fatt, qabel ħarġet il-konferma mill-Eurostat tar-riżultat ta' 1% surplus, Moody's kienet qed bassar deficit ta' 0.8% għal pajjiżna. Skont Moody's, ir-riżultat tas-surplus isaħħaħ ħafna lil pajjiżna u kien innotat ukoll it-tnaqqis fid-dejn. Il-Moody's isostni li r-riżultat miksub kien dovut l-iktar għal dħul għoli minn taxxi minkejja li tnaqsu r-rati kemm minħabba profitti ogħla milli previst tan-negozji kif ukoll dħul ferm ogħla għal familji. Fost il-fatturi għal dan id-dħul għal familji, Moody's isemmi l-qagħda ferm tajba tat-turiżmu u kif din qed twassal għal dħul aħjar għal familji f'pajjiżna. Fattur ieħor li semmi l-Aġenzija Moody's huwa s-suċċess kbir tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment li qed iwassal għal dħul qawwi. Dan fil-waqt li rrimarkaw li l-programm għadu biss fil-bidu tiegħu u fadal ħafna aktar prospetti ta' dħul. L-esperti tal-Moody's ifakru wkoll li l-Gvern qed ifaddal 70% mid-dħul tal-IIP fin-National Development and Social Fund. Fil-waqt li l-kap tal-oppożizzjoni jgħid li s-surplus kien ħaġa faċli u li huwa biss propaganda, esperti internazzjonali ħassew li tant huwa importanti li kellu jingħata spazju f'pubblikazzjoni li tintbagħat lill-investituri madwar id-dinja kollha. Il-Ministeru tal-Finanzi nnota kif l-analiżi magħmula mill-esperti barranin turi kemm ir-riżultati miksuba huma importanti għal pajjiżna u juru kemm Malta saret eżempju ta' suċċess fost il-komunità ekonomika u finanzjarja madwar id-dinja.